11 tunnellata ta' ikel u mediċinali li nataw b'donazzjoni minn Malta lil poplu Palestinjan bħalissa jinsabu fit-triqithom lejn il-Ġordan minn fejn imbagħad jaqsmu l-fruntiera lejn il-medda ta' Gaza. Fuq il-paġna soċjali tal-EU Civil Protection and Humanitarian Aid intqal kif il-konsenja tinsab abbord bastiment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea li qed ibaħħar lejn il-Lvant Nofsani. Fl-aħħar ġimgħat kien tħabbar kif pajjiżna se jkun qed jibgħaddi l-għajnuna umanitarja lil poplu Palestinjan permezz tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-għajnuna l-poplu li bħalissa qed jiffaċċja diffikultajiet kbar anke biex jaċċessa riżorsi essenzjali tinkludi provvisti tal-ikel, ilma u mediċina. Il-Prim Ministru Roberta Bella dakinhar kien irrimarka kif ma' din l-għajnuna tant meħtieġa Malta tibqa' tkun vuċi favur id-dialogu u l-paċi u tenna l-pożizzjoni ta' pajjiżna favur waqfiem il-ġlied immedjat u b'mod permanenti. Għal dik il-vuċi nibqgħu inwassluha f'kull fora li minn xtutna għax twassal il-ġid għall-umanità. Dwar il-konsenja Maltija l-Unjoni Ewropea tenniet li hija kommessa li tkompli twassal l-għajnuna meħtieġa lejn Gaza biex tajn ittaffi din il-kriżi umanitarja.